Tul 2019 il-Pulizija ħarġet 30 allegat aggressur minn djarhom wara li daħlu rapporti ta' vjolenza domestika u t-talba għall-protezzjoni temporanja ġiet milquha. Dan in-numru ma jinkludix dawk l-allegati aggressuri li kienu ordnati mill-Qorti joħorġu mid-dar tal-vittma jew li ħarġu mid-dar minn jeddhom. Minkejja li huwa ta' sodisfazzjoni li qed isir infurzar xieraq f'dawn it-tip ta' każijiet, il-Kummissarju għall-Vjolenza Domestika Audrey Friggieri qalet li wieħed rid jikkunsidra wkoll l-ammont ta' rapporti illi daħlu. Jekk daħlu 2000 rapport u mill-informazzjoni li għandi viċin din iċ-ċifra, 30 huwa numru żgħir fil-fatt. Friggieri spjegat li malli jidħol rapport ta' allegat vjolenza domestika għand il-Pulizija isir stħarriġ minn ħaddiema soċjali biex jaraw f'liema livell ta' riskju tinsab il-vittma dak il-ħin. Jekk ir-riskju jkun għoli, il-Pulizija mal-ewwel tafża l-Maġistrat tal-Assa biex joħroġ ordni temporanja ta' protezzjoni. Ġifieri, il-Pulizija jingħata il-liċenzja biex ir-raġel jew min ikun sewwa jista' jkun mara, jista' jkun min ikun li qed jattwa l-abbuż u l-vjolenza fuq persuna oħra jiġi imġiel joħroġ mid-dar. F'dawn iż-żminijiet ħafna vittmi qed ikunu kostretti jibqgħu fid-djarhom mal-allegat aggressuri stess u allura mhux biss hemm riskju akbar li l-allegat aggressjoni titkompla, iżda il-vittma jaf tkun massa aktar mill-allegat aggressur jekk tipprova tagħmel rapport. Il-Kummissarju spjegat li servizzi li kienu disponibbli s'issa baqgħu fis-seħħ, iżda wieħed jista' jirrapporta każ ta' abbuż jew vjolenza fuq il-mobile app tal-linja 112. Din tista' titniżżel mis-sit tal-Ministeru għall-Intern. Ġifieri minn hemmhekk tista' tniżżel din l-app fuq il-mobile tagħha persuna u meta tħossha fil-perikli u għandha bżonn għajnuna kemm tafasha din tiġi trekkjata fejn tinsab u l-għajnuna tiġi fil-post. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.